Ġax nivvota xek għandi jabtit La jasal il-votarmi u man tiflet da partit Kien emmil għal jimma labor u min nazjonalist Għallu li jimma law illu għanki ambientalist Kod nitta malixi darba ma l-governanzi bxol Minnu nisbitċa fil-kwarta no qod biex għob niskol Jaw inkella bxie uffiċju bl-air condition xie skrivan Mella xol ma l-enna marta nipakja l-om id-duħan Nifuta li l-wihet jis li sorrami benzina Dan għallek u malta li bil-fizzel li jimlina Laħja li nestien u ma nifuta li l-ħad Nixorda inħallasa ta' xasita u għandabad Ver ma pozizjoni ġildu fuq il-Panama Battara konflikin jiso mil-ħabbar rufjana Daw si post il-lider ta' malta dana Jek ma kux minta ġewa tibqa bil-banana Eknej li uma moħum fl-elezzjoni Kien ver ma pozizjoni kuj valenta l-korruzzjoni Dejjem tittama li jekbux il-lezzjoni Xie plux mo li jħu azzjoni Daw si post jaqnu li l-madla għalġi xissewa Meta bezzu ta' skar li jamlu li nisalewa Niskar li t-nej li juma għet jamlu għamu għafad Dan li t-bissel li minnu ment ma t-istadda bħal-ħad Zimu għu jisaxnu siġu bil-edda fil-parlamenti Kuj tant juħroċ ministru Bċi jesperiment għara li l-poplu jamel Ma l-elfejn il-men Tumbat juħroċ bieċaj Dan li kull ħaddi jek kontent Jena il-votarmi Daw di s-sistema Il-partiti bidlu logo Sa' korruzzjoni l-emblema It-nej li Ma joħolmu għal-maġġoranza Kemm ma jispux minħalla Kemm għandhom arroganza Dejjem noħlom nixi darba Għaddi nkun sinjur bil-flus Nixi ta' rozza ta' kull tip ta' kull kulur Nixi dana il-vakanzi T-mini bas wanki mutur Għalli fil-weekend il-kolli Jena naqra biex il-tur Bil-motor jena mer-ila Għal-bajja ta' salmun Nuxuxu d-għama mija ju imbit nuxuxu t-nixkun Nixax xax fuq il-ramme l-intittini il-raġun Nil-fiskun tal-im biskuċa u darbu franġi b-gallun Saqijat naqqa dipsi bl-mbiħ tanki biex jemx Unuqot mir-relaxja għalix tamis kull dimjemx Nġejtija jinnarħila issal sabaw l-bahar Nixjib tixkun nimbidibar forsi jitfani fil-qamar Issa li jeti bex-bex nirħila l-San Giljan Tajtu l-mbiċ jamillek n-sejdi xibraman Qallajtu warraħi jamura l-ekma jamil-sens Laqqa sqaq il-ħela taqqa trondak jiswa bil-sens